Fl-aħħar 24 siegħa kienu reġistrati 29 każ pożittiv ġdid ta' coronavirus f'pajjiżna, bl-ammont ta' każi attivi issa jitla' għal 440. Dan meta fl-aħħar sigħat irriżulta li 4 persuni fiequ, filwaqt l-ammont totali ta' każi mis-7 ta' Marzu hawn tela l-1141. 3 mill-aħħar każi riżultaw fl-Isptar Monte Carmeli, 2 oħrajn minn Paċeville, 5 minn familji li diġà kellhom każi pożittivi u wieħed mill-post tax-xogħol fejn diġà kienu riżultaw xi każi oħrajn. Dan ifisser li 18 li jifdal huma każi sporadiċi, jiġifieri mhux magħruf minn fejn ħadu l-virus. Esperti fil-qasam tas-saħħa qed jgħidu li issa r-rata ta' trasmissjoni, jiġifieri l-famuż R factor, qabeż sew 2 għalkemm dan mhux ikkonfermat mill-awtoritajiet tas-saħħa. Sa dan it-tant 5 persuni jew entitajiet weħlu multa ta' 3,000 euro kull wieħed għax mosservaw xi regoli marbuta mal-attivitajiet tal-massa. Fil-waqt li 34 persuna weħlu l-multa ta' 100 euro kull wieħed għax ma kinux lebsin maskri. Dan tħabbar mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, waqt intervista fuq ix-xandir tal-Istat. Dorna diversi postijiet, dorna l-bars, dorna fejn saru l-events, minn hemmhekk kellna il-fuq minn 200 ispezzjoni u minn dawn kellna 5 ċitazzjonijiet. Barra minn hekk ukoll l-ispetturi tagħna daru retail outlets fil-ħwienet biex jaraw kemm hemm nies qegħdin jilbsu l-maskri. Għamilna l-fuq minn 250 ispezzjoni u minn dawn kellna 34 li sfortunatament weħlu l-multa. Qed ngħid sfortunatament għax aħna rridu naslu li din il-maskla nużawha għaliex nafu li aħna nkunu responsabbli biex nipproteġu lil ħaddieħor. Matul l-intervista kemm il-Professur Gauci kif ukoll il-ġurnalist li kien qed jintervista baqgħu libsin il-maskra ta' protezzjoni matul il-ħin kollu, dan kontrast tal-pożizzjoni meħuda mill-Prim Ministru Robert Abela li f'kull ċirkostanza qed jinżal maskra waqt li jindirizza xi konferenza tal-aħbarijiet. Fuq ix-xandir tal-Istat, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika appellat lil kulħadd biex kompli jagħti l-kontribut tiegħu f'din il-ġlieda. Dan kif tenniet li sem kulħadd hu importanti biex nikkontrollaw aħjar is-sitwazzjoni. Kulħadd jista' jagħti l-kontribut tiegħu għaliex kull wieħed minna jiddependi biex aħna nikkontrollaw dis-sitwazzjoni. Il-Professur Gauci wissiet li jekk bil-miżuri li qed jiddaħlu bħalissa ma jkunx innotat progress, l-awtoritajiet tas-saħħa mhux jeskludu li jittieħdu aktar azzjonijiet ħalli s-sitwazzjoni tkun ikkontrollata aħjar. Issa rridu nkomplu naraw is-sitwazzjoni, però importanti ħafna li aħna barra nibqgħu insegwu, nibqgħu wkoll indaħlu dawk il-miżuri biex aħna nkontrollaw is-sitwazzjoni kemm nistgħu. Jekk ma narawx nuqqas importanti mbagħad li rridu nieħdu azzjoni ħalli iktar inkollna kontroll. Il-Superintendent tas-Saħħa Pubblika fakret ukoll li tfal taħt 3 snin mhux obbligati li jintlibsu l-maskra ta' protezzjoni e kif din tista' tkun ta' periklu għalihom.